Faċilità ġdida msejħa Obstacle Course se tkun qed toffri sessjonijiet ta' taħriġ b'xejn għal tfal bl-awtiżmu u l-ġenituri tagħhom. Dan biftehim bejn il-Gvern u l-Assoċjazzjoni tal-Ġenituri ta' tfal bl-awtiżmu flimkien mas-settur privat. Dan il-ftehim se jara r-riġenerazzjoni ta' ground fil-Qrendi li kien ilu snin mitluq bajnuna ta' 20,000 euro mill-Ministeru għall-Inklużjoni. L-uffiċjal għar-relazzjonijiet pubbliċi fih dan l-Assoċjazzjoni tal-Ġenituri ta' tfal bl-Awtiżmu, Alicia Jones, spjegat kif persuni fil-firxa wiesa tal-awtiżmu se jkollhom spazju fejn iqattaw ħin ta' kwalità. Waħda mill-iktar problemi li nsibu hija li t-tfal tagħna bl-awtiżmu u anke żgħażagħ bl-awtiżmu ma tantx għandhom fejn jistgħu jmorru fejn jistgħu jieħdu pjaċir, żviluppaw it-talenti, fejn jistgħu jissoċjalizzaw. Allura xtaqt nikkombina dawn l-affarijiet biex intuhom dak li ħaqhom. Is-sit tal-klabb li se jkun qed jieħu ħsieb it-taħriġ spjega kif din il-kollaborazzjoni se toffri żewġ sessjonijiet b'xejn fil-ġimgħa. Il-taħriġ tal-OCR li ħajkun offrut l-APA li huwa Autism Persons Association ħajkollhom żewġ sessjonijiet fil-ġimgħa skont l-age groups il-kbar u żgħar b'xejn. Il-Ministru għall-Inklużjoni u l-Kwalità tal-Ħajja Giulia Farrugia Portelli tenniet li din il-ħidma se tara ir-riġenerazzjoni ta' post li mistenni jitgawda mill-komunità kollha, inkluż il-parroċċa tal-Qrendi. Dan kien ground li għal snin twal kien tħallaw mitlu u allura bil-kollaborazzjoni tal-Ministeru għall-Inklużjoni u l-Kwalità tal-Ħajja flimkien ma' settur privat u l-Knisja se nkunu qegħdin noffru opportunità biex tfal bl-awtiżmu jingħataw iċ-ċans li darba fil-ġimgħa ikollhom attivitajiet għalihom b'xejn hawnhekk u l-istess permezz tal-komunità. Is-Segretarju Permanenti Matthew Vella qal kif dan huwa eżempju ċar ta' kif l-istrateġija għall-awtiżmu li tnediet ġimgħat ilu qed tiġi implementata.